Malta, blata f'nofs baħar imqanqal. Gżira bejn ċiviltajiet u kulturi differenti. Niesa maħkuma għal sekli sħaħ. Poplu li dara jinħakem u sar jemmen li hekk biss destinu. Il-bidu tas-seklu 20. Aktar minn 100 sena mindu vassalli sejjaħ lil Malta nazzjon. Manuel Dimek, raġel li ħolom b'Malta Repubblika, imkeċċi minn art twelidu. It-talim tiegħu meqjus teddida għall-awtoritajiet ċivili u tal-Knisja. Il-pubblikazzjonijiet tiegħu ikkundannati. U biex isiktuh xewxu l-poplu kontrih. Il-poplu ħabat għalih u ħaġru. Wasluh sal-eżilju, sal-mewt, f'kamp tal-konċentrament fl-Eġittu. U l-poplu Malti, bla ebda ħsieb li jista' qatt itejjeb il-qadam wara tiegħu, mitluf fi kwistjoni dwar żewġ lingwi barranin. In-negozjanti u l-impjegati tal-Gvern Imperjali favur il-lingwa Ingliża u n-nobli, il-kleru u n-nies tal-qorti favur it-Taljan. U l-ilsien Malti? Le, dak kien meqjus id-djalett tas-Sefturi, tal-Kċina, tas-Suddit il-Baxxi. Kien argumenti li ġab qasma soċjali, klassiżmu kontra iż-żgħir servili għall-barrani, superjorità ta' dawk li jafu jiktbu u jaqraw ilsna oħra fuq il-bqija tal-poplu bla skola li kien jitkellem ilsienu. Għaliex tarmih l-sin li tagħtek ommok u titlef għaqlek wara l-sin barrani? Maltija kienet l-ewwel kelma f'ommok u bil-Malti tkellimt tifel daħkani. U kiber miegħek dak l-sin ewlieni u ġmielu ntiseċ mal-ġrajiet ta' ħajtek. Bih fis-sirt qalbek meta sfajt liħini, bih fis-sirt omtok meta mbikki rajtek. Għaliex immela tiċħat Malti hija lil dan l-sien li bih int Malti sewwa? Ħobb jekk jiswilek l-ilsna barranija, iżda led barri lil minuta ġewwa. Is-sena 1919, is-7 ta' Ġunju. Il-Maltin imxebbajn bil-qatu bloli fil-prezz tal-ħobs jinġabru l-Belt Valletta. L-Assembleja Nazzjonali tiddiskuti kif se twassal l-ilmenti lill-Gvernatur u l-poplu jipprotesta fit-toroq. Jissejħu it-truppi Ingliżi, jiftħu n-nar, iferu lil ħafna. Joqtlu lil Manuel Attart, Wenzu Dajer, Giuseppe Bajjada u Karmnu Abela. U kawża tal-feriti imutu wkoll Toni Karwana u Ċikku Darmani. Malta bkiet id-demm u l-ħajjiet moħlija minn idejn il-ħakkiem bla ħnina. Imma l-karba waslet u l-Gvern Ingliż beda jħejji biex jagħti lil Malta self-government. Is-sena 20 tas-seklu 20. 12 Malti waqfu għaqda biex twassal leħen il-ħaddiema fil-politika. La Camera del Lavoro, it-twelid tal-Partit Laburista. Ħolmu pajjiż immexxi mill-kotra u mhux mill-ftit. Ridu x-xogħol minflok il-faqar, il-mart u l-ħefa. Il-ġustizzja u l-progress soċjali minflok poplu bla drittijiet. It-talim minflok edukazzjoni biss għas-sinjuri. It-triq kienet twila, imma għall-inqas sa fl-aħħar kienet bdiet. Sena wara, l-1921,
Malta tingħata self-government limitat, imma mhux kollox wartu żgħar. Fis-snin ta' wara, Malta għaddiet minn ġlieda politiko-reliġjuża fi żmien il-compact bejn il-Partit Laburista u Gerald Strickland. Għaddiet ukoll minn martirju fejn tidħol il-libertà tal-espressjoni, is-sedition. 6 laburisti arrestati u mresqa l-qorti għaliex sabulhom letteratura tax-xelluk. Fuq kollox, il-ħaddiem kien f'sitwazzjoni li jkollu x-xogħol fi żmien ta' gwerra u fi żmien ta' paċi, qatt, aks u ġuħ. Imma l-Malti ma qatax qalbu li l-pajjiżu sabiħ iħobbu. Semmi
Kien bla waqt. Jitfaċċa l-awġ fuq ix-xafa imċajpar. Is-snin 40. L-Italja faxxista tiddikjara gwerra kontra l-Imperu Ingliż, ħakkiem ta' art twelidna. Il-poplu bieżel u ħawtil jispiċċa b'taqtija kifra fuq artu, bla tort. Il-Malti jkollu jissielet għal ħaddieħor. Taħt ħaddieħor. Kontra l-edewwa ta' ħaddieħor. Jaqla l-bombi ġo fih, jgħix fil-mart, fl-umdità tax-shelters. Jittama fis-setan. Imma tiġġarra f'daru taħt in-nirien iweġġa. Jitlef lil qrabatu, lil uliedu. Malta l-aktar territorju li jaqla attakki. Għatma b'sarna l-awġ li xralna, artna għatma dal-ġilliet, ajruplani venvnu fuqna, nar jitfawlna mismewiet, fuq l-imkejjen fejn rabbejna li l-familtna li l-uliet. Saru trab il-bliet urħula, demm imxerret matriqat, l-lub maqsuma jibku l-qraba, xi jistajta fidal weġat, poplu biżel-web daħtija, safal-tim abbandonat. Tlifna l-nisna kol ma kellna, taħt il-illa tan-nirien, dik li kienet din l-art ħelwa, spiċċat ħerba kullimkien, flok ħelsin minn din taħbida, ħadna biss salib leqien, flok ħelsin minn din taħbida, ħadna biss salib leqien. Tawna l-George Cross għal-qlubija, għal-bandira, imma ċaħduna mill-Marshal Aid, l-unika tama għal-poplu midrub li fuq saqajh. Il-forzi rebbieħa taw il-Marshal Aid anki lil min tilef il-gwerra, anki lil min ħoloq l-Holocaust, imma lil Malta li attakki biss qalet lil dik le. Għal dik xejn. Il-Malti ma qatax qalbu. Bħalma ġġielet il-gwerra ta' ħaddieħor, seta' jiġġielet għal drittijietu. Kien xeba jservi l-bżonnijiet tal-ħakkiem. Xeba mirfus fuq artu stess. (1945) fl-Istadium tal-Gżira, qabel partita internazzjonali. Il-banda ddoq il-God Save bħala l-innu tat-tim Malti. Il-folla dan ma taċċettax. Tqum bil-wieqfa, bla biża',
u mill-qalb tkanta lil din l-art ħelwa, l-om li tatna isimha. U l-kotra qamet f'daqqa u għajtet jien Maltija. Miskin min ikasbarni, miskin min jitħak bija. U l-kotra għannit f'daqqa u semmet mal-irjieħ l-innu ta' Malta tagħna u l-leħen kien rebbieħ. Fuq nas li moddi ġwejjef, in-nas tal-apatija, xin ruħna kienet riqda ġo sodda barranija. U l-ombra ta' vassalli qamet minn iħil qabar u għajtet issa fl-aħħar jiena sensib is-sabar. Il-Partit tal-ħaddiema fuq quddiem fil-ġlieda għad-drittijiet. Is-sena 1947. Il-Partit Laburista għall-ewwel darba fil-Gvern. Fost il-prioritajiet tat-tabib Pawlu Boffa is-sisien tal-welfare state. Jidħol fis-soċjetà sens ta' komunità. Komunità li taħseb fulieda. Soċjetà li twennes liż-żgħir, lil min fil-bżonn, lil matub. Il-mara tingħata id-dritt tivvota. Jingħata d-dritt ta' edukazzjoni b'xejn u għal kulħadd. Tingħata pensjoni għal min jirtira mix-xogħol bl-età u għal persuni b'diżabilità. Fil-faqar tiegħu, il-Malti jibda jqis lill-artu bħala nazzjon. Xemx u baħar min tiegħek jibqgħu tbur għal dejjem ħbieb miegħek. Ejni sabiex inta u lur inkun lil dil-ħelwa illi taħħand il-fidi. Malta, intu rejt kullu bija. Anke ta' qalbina kburija. Sabiħa qalbina
Il-ġlieda tal-laburisti tibqa' dejjem tela wieqfa. Il-ħaddiem ma jikkuntentax bil-loqom tal-Ingliżi, jew daqs l-Ingliżi, jew mingħajrhom. Imma l-Ingliżi jibqgħu jwebsu rashom. Jeddu bis-sensi mit-tarzna u mis-servizzi militari. Il-Malti ma jridx jistenna aktar. ta' April 1958. Issejjaħ strajk ġenerali mill-General Workers Union. Il-ħaddiema jqumu. Isibu kontrihom kummissarju tal-Pulizija li jobdi biss lill-Kuruna Ingliża. Il-gvern tal-Perit Domintov jirriżenja b'appoġġ. Jibda jmexxi mill-pjazzezz. Jittellaw il-qorti aktar minn 100 persuna. Uħud jispiċċaw il-ħabs. Il-gvern Ingliż jissospendi l-Kostituzzjoni. Malta tgħaddi 4 snin bi gvern kolonjali. Anki l-Knisja tibża mill-bidla li xtaq il-moviment laburista. Fil-bidu ta' snin 60, tqum kwistjoni politiko-reliġjuża. Il-laburisti interdetjati. Dnub mejja tal-min jaqra gazzetti laburisti. Dnub mejja tal-attivisti laburisti. Dnub mejja tal-min jivvota Labour. Xorta, iżda, 51,000 ruħ jivvotaw kontra il-kurrent. 51,000 soldat tal-azzar. Il-konfront tal-Knisja kontra Mintov u sħabu ma jqafx hemm. Laburisti jkollhom jiżżewġu fis-sagristija. Laburisti jkollhom jindifnu fil-miżbla. Imma quddiem is-sewwa, il-partit ma jaqtax qalbu. 21 ta' Settembru 1964. Il-Gran Brittanja tagħti l-Kostituzzjoni tal-Indipendenza lil Malta. Ir-Reġina tar-Renju Unit issir ukoll ir-Reġina ta' Malta. Il-poplu Malti jingħata l-għodda biex jibda jfassal id-destin ta' pajjiżu. Jinfetħu l-ewwel żoni industrijali. Jibda jiżviluppa t-turiżmu. Xorta imma, ħafna art Maltija tibqa' taħt it-tmexxija Ingliża. Xorta ħafna mill-impjiegi jibqgħu jiddependu fuq il-bażi militari Ingliża. Ħafna familji jfittxu għajxien barra minn xtutna. Ħafna żgħażagħ Maltin u Għawċin jemigraw u jfittxu ħajja aħjar b'vot minn art twelidhom. Is-sena 1971. Bil-kwistjoni mal-Knisja riżolta il-Partit Laburista jaħlef illi jeħles lil Malta minn kull rabta militari barranija. Il-Perit Mintov joħroġ bajta li jaqdet lil poplu. Malta l-ewwel u qabel kollox! Jitla fil-gvern, ineħħi l-kwartieri tan-NATO minn Malta. U mal-ewwel juri li jrid jibdel il-ftehim tad-difiża mal-Ingilterra. Malta titlob aktar fondi. Titlob ukoll data għall-għeluq tal-bażi. Il-Gvern Ingliż ma jċedix. Il-ġlieda teskala. Mintov jagħti ultimatum. L-Ingliżi jeddu illi jitilqu. Wara ħafna taqtih il-qalb, fl-aħħar ikun iffirmat ftehim għal 7 snin. Malta tingħata fondi biżżejjed biex tipprepara l-ekonomija tagħha għal meta tkun rajja f'idejha. Tibda it-triq għal ħelsien ekonomiku u ħelsien mill-militar barrani.
Il-Maltin jibdew jagħmlu xogħol li qabel kienu jagħmluh biss l-Ingliżi. L-ekonomija tibda tieqaf fuq saqajja. ta' Diċembru 1974. Il-Parlament jivvota b'maġġoranza storika biex Malta issir Repubblika. Solennement naħlef Għall-ewwel darba, Malta taħtar kap ta' stat lil wieħed minn pulieda stess. Għandha kostituzzjoni miktuba mir-rappreżentanti tal-poplu. Jidħlu drittijiet li l-Maltin qatt ma kellhom, anki dawk ċivili. Il-gvern ikompli jħejjel il-pajjiżna biex ikun kapaċi imexxi lilu nnifsu. Isaħħaħ l-infrastruttura. Il-ħaddiem jingħata ġimgħa ta' xogħol ta' 40 siegħa. Jingħata l-paga minima. Jiżdiedu ħafna u ħafna servizzi soċjali. Iż-żgħażagħ jingħataw dritt li jivvutaw ta' 18-il sena. Jibdew jiftħu f'fabbriki Maltin. Jinfetħu kumpaniji nazzjonali Maltin. Kumpanija tal-ajru, tal-baħar, tal-enerġija, tal-komunikazzjoni. Fost ħidma ma tiqafx, ftit orob ukoll jum il-fidwa. Sa fl-aħħar, il-31 ta' Marzu 1979. Tul 180 sena għexna fl-imkien. Issa li ninfirdu wasal iż-żmien. Mhux birdin u miġġildin, anzi, bħal żewġ maħbubin. Ejjew għalhekk nitanqu u nbusu lil xulxin. L-istorja dejjem miexja u ġib tibdil lilu jkollna nerfgħu tqil kemm hu tqil mingħajr irbit u l-ġiem. Malta trid tibda llum tgħix tal-gwerra mhux bil-għodot iżda b'dawk taslien. Ħabiba tal-ġirien u n-nies ta' kullimkien. Malta tixtieq li taqqat il-popli flimkien. Biex jilħaq dan il-għan, il-Malti huwa ħerqan li jagħmel l-almu kollu li jistinka bla serħan. Dakinhar ħarset il-poplu kienet fuq il-bastiment HMS London, l-aħħar vapur barrani f'Malta bħala bażi militari. Ħireġ fuq il-mewġ mill-port il-kbir. Il-mewġ misterjuż tal-futur, tad-destin inċert. Imma ta' ħeġġa kbira u impenn li l-Maltin jagħmlu minn pajjiżhom suċċess. Destinhom fidhom u fidhom biss.
Malta, wara eluf ta' snin issa ma tiddependix mill-gwerer ta' ħaddieħor. Il-ħaddiem Malti jaħdem għal familtu, jaħdem fil-paċi għal paċi, mhux għal gwerra. Malta toħloq ix-xogħol għal Maltin f'Malta minflok jemigraw. Tgħix mix-xogħol li toħloq bil-għaraq tal-ħaddiema, bil-bżulija ta' wlieda. Malta setet toħloq relazzjonijiet ma' ġnus oħra bla ebda intħil mill-ħakkiema. Il-Maltin jimxu l-qudiem bħilithom stess. Is-servizzi tas-saħħa isiru b'xejn u għal kulħadd. Jingħataw mediċini b'xejn. Isiru żviluppi kbar fil-housing. Malta saret ta' bil-ħaq tal-Malti. Il-Malti gburi b'pajjiżu, ma jagħmilux ħsara, ma jiġħdu qatt.
L-avvenimenti tal-Partit Laburista huma paġni glorjużi fl-istorja ta' pajjiżna. Minkejja li kellhom il-kurrenti u xkil kollu possibbli kontrihom. Riformi li wħud laqmuhom impossibbli seħħew, qed iseħħu u qatt iridu jkomplu jseħħu. Il-Moviment Laburista jibqa' il-katalist tal-bidla, il-forza riformista ta' Malta. Forza li dejjem tat l-opportunitajiet u għejxin aħjar lil familji Maltin u Għawċin. Għax huwa partit li jħobb lil Malta. Lil Malta ħilsa. Malta Maltija. Għax fartek hawn is-slima u qtil bombu nar f'torok fid-djar. Ma tismax bisbaħ barhom, fost nisek fwens ma ġarhom. Ħares lilin min xtutek ħilsa sbieħ u għaleb sħiħ li tejn brisk slim rebbieħ. Xħabib, għax tfok li